Bħalma kont għattilkom fit-taħdita tiegħi ta' ġimgħa. Aħna l-koll jeħtieġ li nagħmlu riparazzjoni sħiħa għal dawk in-nuqqasijiet. Il-sforzi djufija u d-debolizzi tagħna aħna żgur li wettaqna. Għaliex wara kollox li ma hu dak il-bniedem li jista' jagħtidu hekk fuq sidru u jgħid jiena bniedem ġust, jiena m'għandix għal xiex impatti. Oqgħodu fuq il-kelma tiegħi Buti illi ħadd l-ebda maħluq ma jista' jgħid hekk. Anzi, ħafna drabi nkunu aħna stess bl-arroganza, bin-nuqqas ta' ħsieb illi nresqu lil dawk in-nies innoċenti lejn l-inkwiet u lejn it-tfixkil. Iva Buti, inkunu aħna stess. B'dana kollu, jiena llejla f'dawn il-kelmtejn tiegħi ma nixtieqx li nkun negattiv. Jiena nixtieq li nkun pożittiv fil-kliem tiegħi. Għaliex jekk jiena ma nkunx pożittiv, allura l-kliem tiegħi jkun volt. Inkun qisni dik il-borba kbira, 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 kbira mingħajr ikel. U borba kbira kienet Patri Gwardjan, soħetan, saħsilili. Kif konna qegħdin ngħidu, jiena nkun qisni dik il-borma kbira mingħajr il-funzjoni ewlenija tagħha, dik il-funzjoni illi tagħti raġuni għall-eżistenza tagħha, jiġifieri mingħajr ikel. Jekk jien ma nkunx pożittiv dawn il-kelmtejn tiegħi, inkun qisni dik is-sapuna li ma tħalli l-ebda raw. Imma li meta tirfisha ikollok taqsam il-kunvent min-naħa l-oħra. Għalhekk Buti, aħna l-koll jeħtieġ illi nkunu brida qawwija, brida soda u determinati ħalli nagħmlu riparazzjoni sewwa kif jixraħ għal ħtijiet tagħna. Ħalli nkunu nistgħu niġbru dak illi xerridna u fuq kollox Buti, fuq kollox jeħtieġ li niftħu beraħ qalbna u moħħna. Ħal meta tfajjallek xi daqqa ta' xkupa uħti ġuża hekk tiftaħulek beraħ. Anzi jiena ngħid aktar minn hekk Buti. Aħna jeħtieġ li nkunu disposti li nagħmlu din ir-riparazzjoni bis-serjetà u bis-sinċerità. Ejjew naħsbu kemm hawn ħwejjeġ sbieħ madwarna li aħna nistgħu nwettqu. U fuq kollox, ejjew ma nħallux dawn in-nuqqasijiet tagħna tal-imoddi fixkluna, jaqtawlna qalbna imma bil-maqlub. Dawn in-nuqqasijiet tagħna għandhom iservu ta' inċentiv għaddis sabiex aħna nkunu nistgħu naqbdu triq tas-sewwa. Nagħmlu bidla kbira fina nfusna u b'hekk nkunu qbadna dik it-triq illi fl-aħħar mill-aħħar twassalna għal perfezzjoni. Jiena nagħlaq dawn il-kelmtejn tiegħi billi minn qalbi nawguralkom u nixtieqilkom ħwejjeġ sbieħ. U ngħid dan. Jalla dawn il-kelmtejn tiegħi ma jaqgħux fuq widnejn torox imma bil-maqlub. Jagħmlu xi ftit tal-ġid lil dawk kollha li qegħdin jisimgħuni. Il-lejl it-tajjeb u l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll Patri Gwardjan. Xerba kelmiet dawk u jien kont nibriet għandek tajt. ħabba tajjeb li briet ħin. X'jiġifieri ġust? Għandek ħabba tajjeb li briet. U minn hemm għax irid infarfaru naħseb kull maw. Asra ġust briet tiġifieri mill-ħajra li narġamu lura lejn il-kunvent għat-tielet darba konsekuttiva dak li qed ngħid jien. Ejja, għares minn banda. Sart jien taf xerrajtek titċaċċaw tiżżabel u l-bira. Xebtra vera din iż-żabel ġust. U l-bira, malusi ma dik id-dardira tal-lus rajtek titħanxa u tiżżabel u f'qalbijiet.
taħħadit ikkapparratu. Għadħazin ġus, ta' Ejja, mela ħazin. xraġa għalek, x'mislek qalbek allura. Patrik Gwardjan ġus. Da Patrik Gwardjan. Patrik Gwardjan tal-Kunvent ta' Għalajemna. Patrik Gwardjan tad-daqqa tal-lampir, tad-daqqa tal-bazuk, tad-daqqa tal-friskun. Dak ħajjarni, dak reġa da' għalli fenti. Oh, biex mislek qalbek da. Bil-klim li għadu kem għalli. Oh, mela Patrik Gwardjan fejn? Inti minix xafek li Patrik Gwardjan għallat li kellimtu. U kellem li minn mara, minn dak il-television. Ejja, jimel speċjali il-television tagħna biex minn ġo fih joqgħod jara lil min qiegħed qudiemu u joqgħod ikellmu għalax ma taħax qudiem wiċċu, Aspetti għandek għam t-ċajt l-lum fil-kasari, ta' qed toħodhom biżufjan dawn l-affarijiet u kellek bżonn smajtu int. Ħalli tara kox tidħol taħla ġo fik innifsek u kont tajt kemm għandek xi ssewwi ġus. U għandek xi ssowwi ruħi ta' għax hekk tmur ħdejn il-bib ta' barra tkun taf li għandek xi ssowwi għassar isur ixtellu. Walas, dejjem l-istess, jiena l-affarijiet interni qed ngħid ġus. Ejja, mela spjega ruħek issa qed nifmek l-affarijiet interni jiġifieri il-bib ta' barra, il-kamra tas-sodda, il-kamra tal-banju, il-kċina u. Ja ħasra ġus dawn qed issemmiet affarijiet materjali. Fejn taf kemm huma ta' materjali, affarijiet li għandna ġew għax kollox imsaddaq u msewwes, bilħaq, ngħidlek oħra ta'. Il-kamra tal-banju issa titħol daħla fiha għax il-banju għandu toqboħra bżewġ sappijiet qiegħed issa. Għandek tajt sewwa jgħidu ġus, na. Illi l-ħansir taqtalu demmu. Jiġi qismu taw bimien. Kellek bżonn kontaw u smajtu ħalli tara x'kontajt. Mela x'qal. Għal kellem fuq riparazzjoni, ġus. Għal kif għandna mpattu għannu qasijiet tagħna. Mela mhux għalax int m'għandekx il-fatti. Le ġus, laqqas bċajt wara dak tajduni dal-affarijiet. Għandi ġus. Għandi mela m'għandix jiena midneb u midneb kbir ġus. Midneb kbir ħafna wkoll. Rġajna koppi għal-konvent. Raġa sejjer imħatra u Patrik Gwardjan. Jena posti ġus, ma mux qabel nara li l-ek s-settijata f'postok. Għalix, għax jena li l-ek nimmissijat ġus. Jena li l-ek il-ħobbok. Jena li l-ek nirrispetta ħafna ġus. Fred, għalfejn tibki Fred, ċamil għalini għaj. Fred, għalfejn tibki. Mintu bistaqqa t-twilqat, ma naflajt tibki. Ma ġara Fred, għaj, ġara. ċera. Tista' tidħol żlormu, ma jidirx li hawn ġrieden, isa. Ġrieden mawx imma trapuħ miċaw kemm trid Patrik. Ħallik bid-diskors ejja ħalli naraw jiena laqgħet dan il-ġib għax min jaħdem ilu ma jingħala. Isa ħanara. Importanti li Ejja, titiħol. Dalla da xej zejt, jiġi fossu, Attent xil-tamel. Għax nizel is-saqaf. Bekk irridu nkaħluh, ħarak tannax. Firru. Ħaj, ħalli, ħaj. Io, bil-mota xis-saħat kisser anka l-ħajt. Nizel iċ-ċaċċis. Iva, ħanara kien għal-ġan il-bit. Da ħafif. Jekk ma kull ħossi għaċ-ċaċċis Patrik Gwardjan, ara la nibdew naħdmu x'nieżel. Issa naraw. Nara u koll, għaman kal-mufti ħara tajjeb. Għarem. Mela, iva. Sawa ħsib. Din iċ-ċella hija ċella ideali. Din hija ċella li fiha se qatta l-kumplament tal-eżistenza tiegħu Fredu l-Fra. Meta jekk Alla jrid jarġina qatt magħna pitada. Issa diċċella kulħadd jistmerra Patrik Gwardjan u qatt ma naf l-intużat. Il-missejjer tix li terġa' tibda tintuża, Jekk jridu li l-kunvent tagħna bħal ħemda jibqa' jeżisti, u naturalment sakemm jibqa' magħna Fredu l-Fra. Hija barra. Fih mid-gost dak il-ġuvni u Patrik Gwardjan. 100 gost u 150 dispjaċir. Ma nistax nifhem għax għażil propju diċċella. Maqtuha totalment kif inhi miċ-ċella l-oħra tal-konvent. Ovvja ġlormu. Aktar ma Fredu l-Fra ikun maqtuħ mill-komunità, aktar ikollu ħin għal-ġabra u l-meditazzjoni.
U iktar tonqos sostanzjalment il-perikolosità li nitlef ħajti. Kem ġera xwaħda li nakinaru Patri Gwardjan? L-istorja ta' dawk il-miskutin pillo li paspartu inti u Fredu l-Fra għada mux bis tiftaħ li imnifsejja u nxom dik ir-riħa ta' soppa, imma tfakkarni f'dik l-istorja klassika ta' Alexander Dumas, ir-raġel fil-maskra tal-ħadid. Xi darba qraħ u tkun taf x'ħassejt jien. L-unika differenza hi illi dak l-inqas kellu hawnhekk miftuħ biex jara, jiena bil-borma frasi ma stajt nara xejn. Ħlif l-istilel. Borma li fija kienet tħejja soppa l-12 patri, inkluż il-porzjon abbondanti ta' Patri Pietru. Dak li ġara dakinhar Patri Gwardjan kien kollu ħtija tan-nuqqas ta' ftehim u daqshekk. Frustrazzjoni, il-misfuta U kemm frustrazzjoni. spjegajtlu għatlu biex jieħu waħda kull 10 sigħat u tambartilu 1000 darba, Patri Gwardjan 1000 darba. Uħa, 10 pillo li kull sijax, ma jiġrix. Waħda din. Ġera ma Malta kollha. Kien jikser il-rekord tal-Olympic Games tal-maratona li kieku tajmjajni jeħtaq xejn. Patri Gwardjan, Aj. jekk tajdix hemm bżonn nisira u ġew. Mux ovvju. Tindifa papali, daqxej ta' dibida sew, arranġatura kif xira. U tikila kif imiss, eh? Naturalment, speċjalment dak iċ-ċaċċiset jaqa' kollu, rridu nirranġaw kollu sew. Tana kull min għandu saħħa l-lum jeti daqqatitu, naħseb li ġurnata. Min se nkunu, Patri Gwardjan? Pupul, Pitru u inti, ma nixi ngħidu. Ġurnata għandna l-estu kollox. Difatti qed nistenna ma nafx kif għadha ma waslux, Pitru u Pupul kellhom iġibu l-affarijiet is-selluna u Kif Petru ħalla kċina waħedha? Allum il-kċina se jħu ħsiebha Patri Fons. Tikkonfondix, ħaniklu żgur. Patri Fons, Patri Gwardjan nieqes mill-vista. U mimli bil-karità kristjana ġilornu. Semmejt il-vista mhux noqqas ta' karità, Patri Gwardjan. Passoltu, ħallejt il-sinek jiġri bik inti. Niskuża ruħi. Skużat. Nistgħu immorru. Xi ġifiera? Fejn sej, inti se toqgħod. Oh. Inti se toqgħod tistenna l-Pupul u l-Pitru ħalli jiġu meta jiġu tibdew. Jiena ħammur, ma mhux se noqgħod magħhom għax nagħti x-xogħol il-patrijiet l-oħra. Vera keda diċċella. Ma ma ġara xejn. Għal Fredu l-Fra ideali u badda xejn ta' tindifa. Ara qis li meta jiġu m'hemmx paroli fil-vojt. Benedixta, Patri. Kun imbirek, għalem ma jaqax kollox fuq jaw. U qis li tibdew mill-ewwel. Sal-lejla trid tkun pupilla. Ħalħallilek il-bit miftuħa l-arja. Aħjar, aħjar. Tindifa sew kull ma trid taf. Għalli jħor ukoll. Ġiħallini waħdi aktar ma nibża. Titwaxek tiċċella x'waħda li minn fejn saba l-gwardjan. Dak se jdumu ma jiġu. Kemm se jdumu ma jiġu jħalluni waħdi hawn. ċu saqta xidwejja għadni fuqi. Eħx, Għax niftakar li għalixtlek il-ġanni, il-galer, jaqbadni bħal ħakka u taħt il-flok ta' taħtara. U le, m'għandek xalfej kollok daħmanijiet, xaffarijiet dak, raħi ħannajdilek dak mill-ewwel weraq li jirkeb rid biss, dak aħjar tela anzi, għax xej ħlis minnu dak bir-raħa li kellu, il-fraħa ta' basan tal-pikles, ma kienx ikollu fuq, xej ħlis minn dik ir-riħa li Ġibri kellu. m'intix irrabjata għalija u xe. U le, xej, anzi mela telaħi, għax flok wakku stajt għed jinten għalija. Jinten iktar bil-ġanni stess. U jinten mux ġifiri jinten blintina, Bella. jinten ġifiri sobol għalina. Għandix li basso da xaġu. U xaħġajk, għax jgħamil it-twib. Għala, għala, stajtu ġus. Għandek, Mela, inti taf li aħna ta' taslima ma tantx niġġennu għalihom għal-għajr il-festi. Fettilli li narħat nitla l-festa ta' San Peppin bħal xiri. U għattem nara l-festa u nara l-manċ għaddej. Mela, kif kontem edin ħares ma narax dan id-dwar. Għaddej ħallu kif rani, ħares li jgħajka. Daħaq li. U daħaq li. U bad. Mizni. U jnemizni. U bad. Meta waqfet kem il-banda. Tanni daqqa fuq spallejje. U jitalli. U bad, konna ma nafx kif.
nejna l-taqo, ek, ma ta' xulxin, u bqajt nimxi dejjem miegħu, u fl-aħħar fiċċajna il-gazetta tal-banda tal-buflu. Tajt li doq mal-banda tal-buflu da? Iva, doq strument sabiħ. Mela xejn xi flaut jew. Le, bombardur. Kemmu sabiħ. Tex kemm għandu. Le, taraw iċċek fih. Xej, aħjar minn ġanna għax il-bottuni tal-uniformi ma kien nardafta. Ma kellu xax naqra jitkellem ma' weċ, ma tafx int. Kiku mandi xejx t-maqdar. Jitkellem ma' weċ, jitkellem dritt, jitkellem senguli. U xorta Veru, Kieku taf kem serra. Daqwa li da, no. Ġu serra serra li moqqi għax postok fil-żwieġ. Għallu kifini. Bridem li doq l-istrument. U jgħamil it-twiebet, bieċa ħobs. Letnaj biex teħobs tajbin, ta' xej serraħt li rasi jistemmix. U l-għabur il-konventer, tajċ, najt il-patrijiet kolla, għax jgħaddu għosbi għadi. U għat nsemmi il-patrijiet. Taf li naħseb li jaqla kem xaġmilom minn fuqom sejjer ta' għax jem nofsom jem ġiġa id kważi dommu sejjer. Mela mnalla għadgos li tiħebbi kull demorju fit-tex kaxkrolaw ta' Ejva, għana id-dekħi, u kellu jitla kombinazzjoni u kellu jitla għal-konċert, għal-xir. Ejva, tixi mur ċelċellu timxi oħra nofs kent iktar minnek u juħulila. Jassa San Franġisk, ibatu ma ximwerwer. Imsejtu ma jiġu ktar ma Petru, kħamet nħu kostnara kaleni. Għalli fil Kont nse. Ja, Petru. Jgħu tibxella. Fit-trat tal-kumpet. U kam pot mekċejna. Isma, popul ma kellu xieġu kol. Ejvi, ġej. Għana fejnu popullu kol. Ġej. Kem etniħu kost narakom. Wasalta xalla tal-ħlina, tafx? U għadbaqax nġibu. Iktar minnek popul. Ejwa. Kem rridu nġibu għaffarijiet. Tajt. Ejwa, jassallar. Intal-mana, u? Iva l-makom, il-gwardjan għalli biex nejnkom jienu kol. Mela senajdu kelma ġillu. Għajdli popul, għajdli. Murġib barmil xax, jgħat ħdejn il-bib tal-ċina. Il-barmil ta' xax biss nġib popul. U kif tkun ġilu. Għaddi saċċina għandi basket bl-affarijiet jgħat taħt il-mejda l-ewweluli. Fit il-basket inti Iva, ġibi. tinsiex imrekken taħt il-mejda Kollu jgħat. sew. Kif inidi? Tiġi xtajt li pit li sa tibda tikol minn issa tafx. Min dera ġajna popul. Mor, għax sal esplodi, Iktar mien mobbi bihom, iktar nsibxi wieħed qabiżili bħal dapi. Ma kif infitta li jirranġa dil-ħarba ta' ċella hawnhekk Alfredo. Popol, qed tonqos, popol. Jien qed nonqos imma inti żżid kull ma tmur qiegħed taf bih. Bdejt tmaxtar eżatt kif spiċċajt qaddes il-qudies. Sewa, u wara issa ngħidlek taf. Jekk int beħsibek toqgħod meċlaq waqt il-ħin tax-xogħol taf x'nagħmel jien. Nikdeb il-sini, nala għajnejja u rrażżan il-furja li għandi. U mhux hekk biss immiżjed ukoll, imma nofri t-meċliq tiegħek bħala penitenz għal dinubieti Pete, dak li nagħmel jien. Grazzi ħija, popol. Grazzi ta' xiex, Pete. Tal-li bi kremek u rejdi li jien l-iktar patri debboli li jafu f'dal-kunvent. Int? Taf li fuq wiċċek qiegħed nilmaħ bixra qaddisa Pete. Grazzi, popol. ħanġi bis-serru. Mela ġib ħalli nibdew Pete. Ħalli forsi ngħidu bdejna ġibu Pete. Iva, popol. Kontrolla li nifsu unnu għasin. Ejja, tagħmel xejn, Pete, taf.
Daw it-tfal jagħmluhom daw l-affarijiet, da kollu għaxatlek nofs ta' kelma. Jisa, Piet. Popol, bidla b'nixtieq ma nkunx jien. Bidla b'nixtieq ma nkunx, Popol, la billi, Popol. Jisa. Senju, Pedro mhux tutu ċkajkan jitkaxkar malan l-iktar patri dajja flijaw fil-komunita. Enta ġassawna tal-kufet bla kelma, bla rida soda, norqod. Deċisu risolu li nikkontrolla il-kilba tal-ikellu taqilu babtit miftuħ bera li niblaw li tfaċu zaħida kollu li konċerla. Senju, għabel li l-kol xie darba il-kun ta' eżempju ħaj, jisabi. Ija, Popol, għadu kamonini ix-xejn tijak. Senjur, għana slej Pedro tijak. Għana slej iċkajka Pedro. Għabel li nukol nissa. Biex nġila bħal ja Popol. Mandu għasijiet tijak. U fuq kollox nitolbok. Ibqa' fuqi! Meli inti Morju, ġejt tagħmilha. Ma tafx għalfejn irġajt ġejt qalb ħażina. Ukoll qalb ħażina mela le. Isma' l-ewwel dak dawartu xi dawra, ġifieri bżonnijiet tiegħu għamilhom jew. Għamilhom eżattament f'nofs il-pjazza. U skużi m'hemmx għalfejn tiġbid l-attenzjoni int fuq dil ħaġa. F'nofs il-pjazza xira kien għaddej xommiem u jara. Isma' taf għalfejn qed ngħidlek jekk kienu għaliex oħti llum qalet li tittaħsel u tnaddaf kullum kien. Ma jmux ifottilha xi naqra ilma minn ta' dak ma xi seq tas-sufanu. Ħalli għan demonjata bħal dik. Isma'. Għajdli. X'qallek it-tabib? Tabib, dak l-ewwel laqasit jidħol jarani, ma daħal insabba u sabni tajjeb. Mhux tajjeb għajdlu. Ġifieri mhux tajjeb. Sabek tajjeb għax l-istrument immarkalu ħażin. Għalhekk. Immarkalu ħażin strument ġdid tażlu fuq li ma kont se ngħidlek. Sabni tajjeb. U għalli li t-taħwit li kelli f'moħħi għaddieli u saġi moħra nistabu lura l-kunvent. Kuku! Roset xixrek nizel, Piet. Nistaw najdu li miraklu dak kien Popol. Miraklu kiku għadċi bitċa għobbajt jew xi bitċa raw li poli. Jek nibqaw sejrin ekkajdu gwardjan tibida biss, trid tiċċella. Jekk kull darba sa noqogħdu nħarsu il-fuq sa jibdew niżlin ix-xorok sa lejla taf kif sa nispiċċaw hawnhekk bla saqaf. U blaħitan, u taffajn nkunu isna fuq il-bejt ta' turretta. Nizel bitċuħra, Piet. Għawet nissugraw ħajjitna aħna. Għara kien fiħtifel da' xrik taħx. Aqtax għatnajt. Popol. Kemmu fortunat li ħeles għal-gwardjan. Il-gwardjan? Mela. Il-gwardjan ċandu xjaqsa. Mux jenaw intbissaw għaw ġew. Iwa, veru jenaw intbissaw. Imma tinsix il-liftitilu jenaw il-gwardjan għaw ġew u ibqa zgur li kiku għadu għaw. Ix-xriek fuq rasu zgur kik tidlet kien jieġi għaxa tal-iskantament manija għandu. Rasu kalamejta. Kif smajt il-bum lejlu ġibt u d-dimajnija biex xriek jinqasam fuq rasu. Mela mux bħali pitta. Għaxin u d-dimajnija bħalissa l-ġilormu għandi għax dak suppost li qiegħataw bħalissa d-ġaġi. Ja ħasra, Popol, mux għax irritni ċetak, imma ħasrinti ma twilitx il-bira ta' u l-ġilormu tafu tajjeb, ma nax għalix għedħalek jinkwit għal-daqsek. Xwara l-kwitax.
Popol ruħi, isma' minni, ikkalma. Għax il-qaddisin, bil-paċenzja saru qaddisin ta' dak miskin iltaqa' ma' xi ħadd fetħilha baqgħet barra. Bekk marit. Naħseb li blan prinċipali illi jkun jaf x'għandu m'għandix Peter saqlaħa ngħidlek xi ħaġa. Kif mawħa? Widnejja ħomor. Nara. Bil-mod, Pet! Għax kellek it-trab, daqxej waħda roza, Popol. Roza, mela bdew. Tara, nista ma ninkwitax. Nista ma ninkwitax kellimni jena, meta nara dan kollu nipprova jek, jek użom il-kalma, bħalma tara. Taf ċandja btit bħalissa, taf ċandja btit. Għalla għalli mandek taqsa, mandja btit, naqman daw nkissiru fuq rasa. Le, Popol, jinx naħti ħasra. Isma' minni, Popol, kalma. Titwaħħala frasek il-nibda l-konvent. Kulħadd għandu xi difed daqxej waħda ikra. Xortija ħażina, jien Fred. Jew xortija tajba jiena dek tajb. Xortija ħażina, għax kieku ma kienx isibek tajjeb. Allura, għadek is-sostni dak li għakli l-bieraħ li hemm fil-kunvent ta' ħal-ħemda titqab tal-kumplament ta' ħajtek. Sakemm li ta' weġganċ, minn hemm il-mewt biss toħroġ nibgħaddik tal. Kellha xi praspura oħra, tal-pilloli, tal-enerġija. B'xatt ma fimtekx għax kont qed ngħid ġogolatorja f'qalbi ta'. Jekk issa l-ħajja laxka tiegħek. Hekk nagħmel nirribela bi protesta. Ħajja laxka ma rridx naf. Nisma' ħares la ġid diskors il-ħajja li qed tgħaddi ma tantx is-sikkata ta' fejn fil, ġiri l-ewwel hemm dak huma ieħor, xorb li tixrob ma nafx kemm, speedboats. Tafx naf ngħid illi tagħmel kollox dak barra dak li huwa tajjeb għaċ-ċenżura, kollox bil-magħlul. Tafx nagħmel? Insifer. Il-bot minn hawn. Mela le tmur f'xi ġungla u mbagħad toqgħod dik il-libsa li kienet tħobb toqgħod Eva lill-Adam kuljum il-forza mill-għaxija. Differenza. Il-baħar hemm bejn. X'baħar fejn? Fejn demonju ma talaqix il-kelbu, x'imkien ġej joħti? Baħar ta' kif naħsbuha jiena u kont qed ngħid, nitmuħok fi żuffiet. U jiena hawnhekk qalbi maqsum ma' Fred. Smaj, ma żbaljax għabti li kont sejra u tisix li għandha tiġi joħti u tisix il-brattu għax waħda tqanfittu bejnietkom. Isma' Fred, x'kella uħtok illum għaj? Biex kienet ferħana di, rajta tiġri u taqbes nofs ta' triq. Xej, issa m'għandix biex tkun ferħana wkoll. Biex, sa' 5 min u tibbi kemm tiflaħ kienet, wara tintela għala bus li kellha, ta' kif inbidlet hekk sal-twil. Għalajek biex inbidlet, għax minn dak iżbil li qed tajt insallu, ġi r-riżultat tiegħi tat-tabib. Wasal. Ta' skur ukoll riżultat tajjeb, tantu hekk li għalla x'inrid nista' noħroġ regolari m'għandi xejn ġabu l-kunvent. Mela x'ielu, ta' skur u għandha raġun tifraħ mhux hekk. Għax ngħidu għak kifini, wara daqqa bħal dik li taħtni, seta tqatlilni, ċerti kien ikollna pjena jekk ma kienx taħbes fl-istess ħofra u tindifhem miegħek. Notajt li d-darba ma lajta tielek il-barka tagħha. Id-darba ma ħassritlekx. Mhux tal-li tagħtini, tal-li istess tagħtini mingħajr ma tlabtijena. Possibbli? Ma ponitlek xejn. Għax għamilna xarejjinu jgħaddejna ħajja ta' papa kwieti li ċajtaw nitqu li xurxi xie, per eżempju, xsarat li dejjem tgol fuqhom. Semmitom naqra hekk kif kam ta' parti semmitom il-bqija xejn. Hawnhekk xarej. Ix-xamplat, mixħut nara dak il-television, siq fuq siq, sakemm taqbad li buħa wiċċu l-nizvela. Ġifieri ġi moħra u inti terġa' lura lejn il-konvent. Skont il-tobba jibgħal jekk moħħi jibqa' jaħdem ma' perfezzjoni kif qed jaħdem. Isma' Fred, ma nvistak xi skarpan. Skarpan, għallina minnek invistani wieħed bulli għadu jilħaq ġimilu. Allura, nista' ngħid li tlifties jiena u xek. Allura. Sekilek li tliftiesek, irrut li tajli, għax jiena dawn l-affarijiet ta' xi xilli tad-dinja ma nistax għalihom. Għax hekk qiegħda tipprova iżżjarbija biex tgħidli dawn l-affarijiet u tagħmel li affarijiet jien ħasra hemm għax għalhemm matwa. Fred. Kieku moħħu kien qed jaħdem perfettament. Kieku minn tisa tilbjak minn tfajla bħalli. Ma Fred isma' ftit. Jekk taċċetta li tiżżewwiġni, flus il-papa tiegħi jsiru tiegħek minn dak il-ħin li tajt iva. Ħassa lus. Fred. Lus. Jien lesta li nagħmlek sinjur kbir. Lus ifhimni l-flus mhumiex kollox. Ix-xinxilli li toffri d-dinja d-divertiment, il-axkar li tgħixin jiena lija ma jgħoddux. Ma jgħoddux, fim? Ma nisbaljax għat li kont sejra ġajt. Smajt ħażin, ma xafx li sejra, imma semmu xorta waħda. Ma tantx jimlit fil-affret, imma minnuta fejsal nur semmu dritt il-knisa biex nagħmel weda kbira biex forsi moħħok jerġa' jiżbilanċja. Ġufre, ejja ħallini, ejja mmorru, aħjar minn Fredu. Yes,
Ent jorqos ukoll għalax qartlek jizbilanċja moħħi u ħallejna. Aħjar ġenera daqsxejn xi ħaġa tat-television. Tawlu wasal Il-barmil u l-basket tiegħek. Nista' kun naf kemm inni għandhom tent! Għandek raġun popol, imma jiena ġej ftakart li rrid imur nixtri dal-maskri. Biex nagħmluhom X'maskri? nagħmluhom għam nifsejna. Evi ħabba trab, għax trab ħażin għal pulmun. Għada kif nizla daqxej ta' abra, issa daw qabel ma ġibkom namela, issa. Konta ġej. Waqafni batri Crispin miskin. Mela għandu ġef ġembu u tarabni xi tidlik. Ma mill-istajt nifhem Piet. L-affari mir-razza ġejja tafx. Fuq hekk biss kellimtu ġulor. Insomma, mhux fuq hekk biss, kellimna fuq biċċella wkoll. Tafx qalli Patri Crispin? Li jew kien jidher Patri li besta krab mastru mela. Oh. Il-laħħa tax li kintom ġabdejtu hawn. Mela se nħottu s-saqaf. Dak ix-xrej. Kien hemm u s-saqfajtu, Dakka nizel minn fuq. Nizel bħal sajjetta, bum, bum. Il-Gran Mastru, il-ħares, għalek diċċella abbandonato, ħat ma jdet juqot fija. Iba mintom xtindunaw, minn tafaw dak ixrik, taf minn tafaw. Il-Gran Mastru għax tħannilu fl-alqa. L-ewwel net fl-orfa u ġew qegħdin u mhux fl-alqa. U t-tennet aħna ma nista' nittolleraw il-biża tiegħek taf, fim? Ma stenna ftit. U ma nistenna xejn għax satelajn issa u safħabżu jeni Leġ li ta' xi ġdina fl-antika u kien joqgħod wieħed u kien jisma' ħafna ħsejjes, twadbu ħafna affarijiet. Crispin kollox qalli lili, kollox qalli u jien mhux se noqgħod għax nibża jien. U stanna ftit, popolaġeron, Għaf mill pjaċir u inta saħħa u xammar dawk il-kmin biex forse ngħidu bdejna. Ma stenna fuq. Ma nistenna xejn qed ngħidlek, jekk jiġi l-gwardja bħalissa mhux ħares wieħed jarawlek, imma tliet ħarsijiet. Għax s'issa ħlifin ħarsu għad għamilniex. Proset, popol taf. Sewqet tajt, proset ta' sew. Grazie, ringrazzjak, Petta. Ringrazzjak. Jina nħossi li m'għandix ngħid daqshekk biss, għax para l-iktar wieħed anzjan fostkom, inħossni responsabbli u fit-tmir illi nikkumbatti bil-qawwa frażi redikola li għadu kif qal Patri Ġilor. Għax aħna bħala soċjetà reliġjuża qatt m'għandna naċċettaw. Hija Ġilor, li tibża minn ġurdin u tus, minn kelb, minn wirdina, minn grexxura, u minn partita kreaturi oħra żgħar, wieħed jasal biex forsi jammettiha u jaċċetta. Imma aħna nies maturi bħalna u fuq kollox niffurma parti reliġjuża naslu biex inħaltu ħaġa totalment naturali, muġġett soprannaturali. Nispiċċaw biex din iċ-ċella nibblowha f'disko, għax hekk. Għabidda pjaċir. Iqaf minn dak paroli zejda tiħak. Fim? Iqaf u Ġilor. Ifem sew, omot sew l-erba kelmet mirquma illa għallek Petru. Fitxu nibdew! Fim fitxu nibdew! Għaxlu bejn l-oħra u nek sa jiġi fredu. Fim turru l-astu ilu. Nrazzan il-biża li għandi, mela, niprofa nrazzlu kif Sekk, razzanu ejja ngħidu bdejna, forsi nispiċċaw xi U ninter u bruħna u ġisimna it-tlita f'daqqa xogħol. Sekku. Isma' popol. Kif se nitqasmu biex ma Għana ftit. Jien naħseb aħjar imorru fil-ġnien nġibu xrek ieħor npoġġu flok dal-ewaqata. Le, l-ewwel inlestu naraw x'hemm bżonn. Naħdmu li għandna naħdmu u mbagħad ixrik nagħmlu fl-aħħar. Ma nafx jaqbilx miegħek. Fuħna bel-mija perfettament. Ara popol, is-sena tirrikjedi l-ewwel inkaħlu mbajdu kull imkien. Kif nispiċċaw nagħmlu xrik fl-aħħar? Nagħmlu xrik fl-aħħar? Insomma, jien mhux sammeri lil min jifhem sewwa, mela nagħmlu hekk. Ċila, inti kif inta l-loli? Loli u t-tixbit ma tantx jottalija, popol. Le? Mela. Nibża, nistordi. Popol, la jibżaw jistordi, aħjar mandella, u xafla mux għaw jaġġaġi fuqna flok. Le, ma jaqbilx, mela kollu sew ħalli ngħidlek x'tagħmel ara Ġilor. Mela inti ħoħsib it-kaħħil sew għalla ġina biex inkaħħlu. Tajjeb u t-tnewwil. Iva, kultat nawwa xi biċċa ħobs u xi kikkrateġi. Xejn, sana ġew nibdew anke hawnhekk hawn biex naħdmu ġejna mhux biex niklu Assattellu għomli jessa. Għadli, popol. Jek mustaħ zbaljat dajjem. Jedilli li inti ma jaqtalekx qalbek l-għoli ju. Ma bħanġe. Sawa. L-għoli jina ma nibżax minn.
Proset. Pero nippreferixxi nżommu kissellu. Vordere kif ippustjajt ruħek int, Piet. It-tibjiet u tkaħħili jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni tiegħi. Iva, Sewwet ngħid. u jekk tagħmel wieħed u wieħed u pollejġu tnejn tinduna illi b'diżatt mifruxa qudiemi jien ma nistax nitlaq fuq is-sellu. U jekk inkompli nindaga fuq dali għadak kif għad, aktar faċli għalik illi ġib li kelmin taħt is-sellu milli minn fuq is-sellu qiegħed ngħid sew. Xi titħares inti ċaqla ejja ħalli nibdew iċċaqla warbu li minn nofs warbu. Jienu kollha m'għalix. Warbu, hemmhekk warbu, Zomni sew, zomni sew, għaxek naqqa fuq ma tkunx waqqa Piet, zomni sew. Stenna ftit, stenna. Xi trid? Ħanġi fil-basket hawn. Fil-basket. Kollha sew. Lest? Nibdew? Iva. Għaddi, ġaren tistħiex. Nidħol, imma ġazabel nidħol, imma basta faċċartani maħniex waħedna, għax taf inti l-sin n-nies u. Le, xafejt kum preambulat. Irrit nejt kuppata, għagġowa imħija taf. Poġġi, dare. Naħseb għandek raġun ta' fuq għaxu ħarra dak il-bomba. Fetaħ li da' l-tnejx. Għandek raġun, poġġi ximkien tibżad. Poġġi, ma kif ħaqex jħafek, ħaqex ta' ferfir li għandi fuq kollox kellu jġinna l-law, kelli noħroċ jien, u l-intaqa miegħek fil-ħamdut meta mor biex inċempil. Mux jekku, mux kont sennajt. Għaxin għandek, reliġjuż kanonku ċaħar. Fra, fil-konvent ħal-ħemda. Iva, ħanejdek mux biex nibdan id-dandata, u mux biex niftaħar bija nifsi, maħna teċkir maħna familja sew ta' ġo ta' slima, asħat ma sema xejn fuqna, li jistajħamrinna uċċina ta' Jena nilkum n-saqsek fuqom kulħat l-istess kelma ta' il-familja ta' komu ta' martom u ftietom, nis bil-garbu. Jiġi taħsejja tħassib tħarrix naqra fuqna u mux ħazini. So għamil taf, so għamil, għax illum il-ġurnata mux ta' min jaqbat jitfaħalstu għaddot fuq minn ġiġi, so għamaj ma' bat illum. Isna kulta għandi għamet tibdila fuq, kallam li ma' u Sandonaj, ismaħanajt inta, xħabta għandek inta ftit fuq il-klib, veru taf li kiku ma jtlix li inti taħdem fit-twibed kiku kont nistħajlek imdaka fejna isak xie waħed dak il-professuri li għamilu dak il-tapjanti fil-klub l-operazzjonijiet. Enti ma morċ il-botta. Le, Allura, xina ħanfessera waħda. Għana il-professuri joħorġu bil-maskra. Mel-kamra taħħom u nitħolli minn frokom b'dinċis, ħattebe, għaxina, professuri t-tfil. Tara xaħlowa, da ma kenta poġġi il-klim, tiskantali xaħlowa, għalli daqsek ħarma jeddu karmin ta' għazlek u klibek fihom 1000 tifsira u mistoqsija waħda. Għalix, kont tissebi mistoqsija. Importana minnek waħda. Li tamil mistoqsija, xkol waħda, mela jina settul, sewur nejdlek li inti mandek xan fej tamil mistoqsija, mistoqsija li l-mara futura tijeku mela li xaqarid da waħda. Veru li kontaru sana naħra. Taf kif xiltni u xamilti mistoqsija ħaddiqek, ċumbu, ma xfattilek titlaq li jek, zarin, maħanajdek ta' bħalma jiddu l-giddibin, il-verita memx isbaħ minna, ħanajdek immin jedek ħattiħor ta' u ħanajdek ma l-ewel uħet jina kont ħassar tax. Daqsek bizzejet, stop! Frakkajt l-iskos mistħin. Insomma, daqsek ta' mistoqsija, misleku. Inti tidher tikkonfondi xejn inti tidher li tfajla onesta, sewa fajla ta' garbu kollox jiena ħadd grazza miegħek ma l-ewwel darba li rajtek ta' biss ġoġobek
Fuq ħaġa waħda biss nixtieq li naqblu jiena u jien. Oh, le, naqblu żar il-ħin, taħx tikkonfondi, taħx tħabbir rasek, ta' naqblu żgur. Ara, ħanajdek kif naqblu ara, għanna Rusija nitħarsu meta trid u meta joġbok. Sawa, iċ-ċirka tixtrijom għal-gosti tiegħek, sawa, is-sala tattiċ fejn nagħmlu tit għażilha hemm tara l-aħjar post li huwa għalik, sawa, immorru nagħmlu f'liema post joġob lilek, qed tifhem, aħdem kemm trid u kemm joġbok, u meta trid u orqod x'ħin ifettillek u x'ħin itektiklek, qed tifhem, ara inti kmant, inti l-post, inti raġel hawn ġew. Josephine, hej, inti semmajt kollox, imma l-bombardu nħallejtu barra, ta' u dak għalija hija nizġet ħaġa importanti għalija li tħallini nkomplu ndoqqhom ma ssibli l-ebda oġġezzjoni, naħseb qed nifhem mhux dak. Ara taħseb li jiena se nħassallek milli inti toqgħod iddoq il-bombardu? Le, li dak kemm neħu pjaċir nisemek iddoqqu. Doq meta trid u meta joġbok u meta jfittilek. Anzi jiena lesta biex meta inti ddoq bal-banda ta' fitti niġi miegħek kull fejn il-banda tal-buflu tmur iddoq. Allora ġifieri da ma jdaqekx id-daħen oħxol gof tiegħu. Anzi teċkem neħu pjaċir meta nisimgħu jdoq. Le, neħu pjaċir nisimgħu. Doq u x'ħin trid u x'ħin joġbok żareb għandi ċettik konfondi. Fredu! Fred! Ħares, jiena m'għandix ħaġa da. Kunċett ma jibdix qabel is-seba ta' għax kunċett nisma' għax fritta. Asma' li ġi ħatta xi ma jmek għal ħawk il-Monsenjur. Il-fra. Iva, għax ħalli li kellu naqata incident, għax is-sowa ħabi barra, kellu naqra incident u qasam naqra rasu. Taf inti, allura zammejtu naqra miej sakemm kollha s-sowa taf miskin. Ħadd id-dispaċini nisimak tajtek. Għala, kif ħabata ma xiex ħabata rasu da? Mela, naqra ta' incident, taf. Ħabata maskuż l-iskkupa, kont qed inħarrek l-iskkupa minn mandar l-oħra, ħabata maħħa tifhem. Allura għandi nifhem illi kien minn dutu mitloq marat ma ta' ċara l-inċident. Le, wara intet marat u wara li ħabata bl-iskkupa. L-iskkupa ta' tfarfil, ġosef. Mawx għalik ta' tfarfil. Ma ta' sofa najtiet. Le, mux skupa ta' sofa. Skupa ta' tfarfil li kultant tfarfarlu bija. Allora motiħa, skopilja ta' tfarfil, t-tajdose. Le, mux skupilja ta' tfarfil, imma skupilja li ħobb farfarlu bija. U bija kont farfarlu xara jilu. Iva, ma għandi nifem li nifsar il-bess. Tonka. Ejwa, naħseb kena sidra paħxonek u Le, mux skupilja għettet kif għettetin, imma skupa, għax kultant bl-skupa nħobb farfarlu għall-inkwet li tejni kultant jinħija. Fredu, iġġej! ġej. Għaw, ġew sajtli. Raħida dan ġufri li għadda bħal stokuri. Għadde pjaċir ħan, Fredu l-fra tal-kufet tal-patrija. Għandi pjaċir, jena id-doppja seta, ġifiri zarren u zammit. Jena massu taxxa tal-mejtin ġifiri. Għandok il-bombardu ma tal-buflu. Ma tal-buflu. Fred, ma tafx għandek fidek, Ejwa, għax laħadda bal-jużajta, ġuż, għadċatta minnaw. U għatajadni kulla biex jek ikollhom bżonn tarġa' tfarfar bija. Mhux għax importanti, din li xkupa ta' tfarfir. Bdiet tfarfar oħti. Bdiet. Fred, ma jidirlix li jisa mhux ħin it-tfarfir, issa ħin ta' affarijiet aktar importanti. Ma skuż, sur sabbit, tiċi morru fil-bitħa u nikkurdaw l-affarijiet ta' bejn. Sbaħdi, memx biex nistemmen. Ħanġib daċ. Ġejwa għamur, sejja, ġuż. Bilħaq smajtu għata ġużoħ Fredu tana. Le, jaqaw, ġilo. Spajti għala xnida kombinazzjoni? Raġattar seddik. Il-bira fett li ninżel. Il-fra? Mela, fett li ninżel taslima l-bira. U rajta l-ambranzetta ma wieħed fuq banka riddut. Mela. Allora, ma ġitek xil-kurzita li tistaqsi xismu u minnu ġilo. Il-veritat kif xif ċiftit, jaħdem fit-twibet
u jdoq il-bombardun mill-istajt nifel mużiċi spring ta' jismu Zaren Zammit minn ħalxieref. Mela, tal-mana la minn ħalxieref? Isma' tajt biċċajt taf, Piet, imma għandna bżonn wieħed illi jaf ċaf xi ftit fil-mużika taf. L-aktar issa, il-gwardjan daffes frasu illi jrid jagħmel kor u grupp għawat setta tajjeb fil-konvent. X'inidi? Ma nafiex tal-kor u l-grupp? Laqqas intu żgur, ħadd minnkom imma jiena nafa taf, għax kieku tafu kif taqqabli rasi, jgħidlu jirrepeti, mela. U bejnietna tafux, milli stajt naħodlu minn rasu, mhux mużika Gregorjana dan, mela, mużika aktar adattata żminijiet tal-lum, irid. Tal-ħna minn fejn se jġibhom il-gwardjan. Tlita minnhom ġilu orbqgħu qegħdin f'nofs din iċ-ċella. Kif inidi? Mela. Padri, aħna jien entu ġilu orma? Daqsekku, plas Fredo l-fra u l-gwardjan innifsu, is-sabiħa mhux dik, tafu x'inhi s-sabiħa. Illi meta tlu li ħadd minnkom m'għandu vuċi intonata, tafu x'qalli. Ħares lejja tafu kif jagħmel hekk is-soltu. Għalli Patri Popul, għalli bil-paċenzja u bis-sabar għandek iġġibhom. Għaxan kullu tafu li t-traċedja fuq itefaħħa tafu, fuq itefaħħa. Isma' Popol, għani preparat. Jiena ma tantx naf inkanta, Ġolom, meta tkun fiċ-ċella waħdek biex ma titwaħħax ġieli kantajtux, U int meta jinħaraqlek li kelbi taqla ħarġet issa. Taf qiegħed ngħidġilhom, konna bdejna u inti sfrattajtna bdel-aħbar li ġib. Mhux aħjar tkompli daka ħalli forsi ngħidu bdejna, U attent tara tweġġa sabiħ. Tara, kompli l-għaġna, kompli. Senjor, fuq tista' titla' fuq. Ejju, għana ringrazzjak, taf. Popol, korrejna. Korrejna, għazdejna? Korrejna biex bukket. Għax it-taj ma nistax naġlu. Le, u għaliex? Għax m'għandix ilma. M'għandekx ilma. Insejt l-ilma, Popol. Insejt l-ilma, għala nsejtom. X'nagħmel, Popol? X'tagħmel? Bit. Tkun jaf jagħmel. Ġilwa, mifhimni. Inti ma taf, illi il-kafkil, il-laġna, għad-kafkil taqa' f'idejk, tibbarka li lejna kont l-ewwel. Ma laxilni għalli għad tistenna biex tmur inġib l-ilma! Ma tista' ma taqbiżlix lejni għaj, tara bajnek, plaċidu ma jaffa jagħmel hekk! Dasek, ma rrid nismaw nara xejn! Taħseb li nagħmel, nibada, insott widdejja, nala għajnejja, nintefa' bil-qedemmek u ma rrid nafxie u wara ma jfettillex tiġi biss kellimni. Taħseb, Ma kalma, Popol, kalma. Għax konna sa nibdaw nirrankaw namlu xi ħaġa kellha tinqala dil-kwestjoni ta' nuqqas ta' ilm. Ma paċenzja, x'jid tagħmel. Anzi, sakemm jiġi xi ħormu bl-ilma nistgħu nieħdu dil-waqfin bħala provvidenzjali. Anzi biex tifhimni aħjar, Popol, bħala mistrieħ. Bħala break. Taf se nagħmelux. Se nuħu l-break qabel ma nibdew naħbux. Mhux hekk l-aħjar, għalmenu ma jqgħodx wieħed iħares ikun qed jagħmel xi ħaġa. Sew, mela, askur. Inti tirċib ftit kafè, Popol. Dera ma jrix, hekk jew hekk. Ġirol mhux se jiġi malajr bl-ilma. L-iktar jekk jiltaqa' ma' xi ħadd u forsi jirrakkontalu xi parti mill-ħajja tiegħu. Għalejna Piet. Mella. Prosit! Fuq il-fil ġibtuħ il-ħadd. Tara daqsxejn! Ġibtu għar mill-li kienet ċella u s-saqaf imkisser u xejn hawnhekk titażnu waru kaza vergonja. M'għandkom żejt wiċkom. Jiena nibatkom hawn biex lestu li din iċ-ċella u tagħmlu din il-pastazata kollha. Imiskom tistħu!
tkun erġanajt? Niċċara. Għara tiċċara li xejn. L-għul ma etnar u għacħar bizzejiet u għet imbrijiet, ma nafx xini għamil, li zon bidneħ. U inti għawnek tamel piknik, ibiskom tistħu. Issa jena ħammur l-uffiċċju tijaj. Għani prova nikkalma. Umbat għoddu salmija u għajjaw ħatkelmuni. Intu dak irriettem. Ma tistħux. Vergonja. Vergonja. Popol! Popol! Għallejna, ma nafx nismaħ